It-tim nazzjonali Malti tal-futbol jinsab ftit jiem il-bogħod minn żewġ konfronti kruċjali kontra l-Lussemburgu li jistgħu jfissru pass storiku għal pajjiżna bil-plejers fiduċjużi lejn din il-kisba. Nhar il-ħamis fil-Ground Nazzjonali f'Taqali issir l-ewwel minn dawn iż-żewġ impenji mistennija waqt li l-logħba tar-ritorn hi skedata għal 31 ta' Marzu fil-Lussemburgu stess. Riżultat pożittiv għal pajjiżna fuq iż-żewġ logħbiet iwassal promozzjoni f'livell ogħla tal-UEFA li qatt ma ntlaħaq qabel minn tim nazzjonali maskili. It-tnejn war nofsinhar l-iskwadra mmexxija mill-coach Emilio De Leo komplet bit-taħriġ b'enfasi fuq it-tattika u l-organizzazzjoni difensiva. F'kumment lil One News, Bjorn Vassallo, il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol, l-MFA, enfasizza dwar il-mentalità pożittiva, b'mod partikolari f'mument tant kruċjali bħal dan. Sostna li t-tim qed juri maturità u għaqda li jirriflettu l-progress li komplet tagħmel l-iskwadra fl-aħħar snin. Hemm l-aspettattiva tal-pubbliku, tal-amministrazzjoni, ġifieri tal-assoċjazzjoni, il-pajjiż kollu jisu qed jistenna din il-partita. Kull min iħobb il-futbol f'pajjiżna. Ma m'għandihomx tort għaliex ovvjament din hija l-ewwel darba li t-tim nazzjonali tal-irġiel wasalna f'dan livell u m'affarijiet sbieħ li tilħaq. U allura ngħixuhom b'serenità, b'pożittività. Nisperaw li ovvjament waħna għandna fiduċja li l-plejers tagħna u l-coaching staff jippreparaw bl-aħjar mod possibbli kif qed taraw warajja. Huma wasluna saw jekk Alla jrid huma wkoll ituna dak li inna nistennew. Fl-istess waqt, Vassallo għamel appell ċar lil partitarji Maltin biex jimlew il-ground u jħolqu atmosfera li tista' tagħti spinta lil plejers f'mumenti deċiżivi tal-logħba u ddeskriva l-appoġġ tal-pubbliku bħala element essenzjali. Il-biljetti huma aċċessibbli għal kulħadd fil-valur tagħhom, ġifieri nistennew pubbliku tajjeb, s'issa jekk minn issejjer żball diġà għandna madwar 8-9,000 biljett li ħarġu, ġifieri qed nistennew madwar 10,000 ruħ li jattendu din il-partita.